Bartna flimkien mulej, kelmtek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammar jintmulej, hemm jintgħix fil-nur. Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Illi nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giuseppe, Giulina, Edmond u Pauline Buġejja. Ħutijejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna qegħdin nagħtu qima lill-misteru tal-qawmien tal-mulej tal-ħajja. Għamel li jkun jisħoq ilna jinġarbu il-ferħ tal-fidwa tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li kienu xterdu minħabba il-persekuzzjoni li kienet għamet minħabba Stifnu waslu sal-Fenixja, sa Ċipru u sa Antiokia u ma kienu jxandru il-kelma lil ħadd li fl-lud biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċirene u dawn ġew meta fil-Antiokia bdew ikellmu wkoll lill-Griegi biex għandrulhom l-Evanġelu tal-Mulej Ġesu. Wit il-mulej kienet magħhom u kbir killat ta' dawk li jemmnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet fid-dnejn il-Knisja ta' Ġerusalem u għalhekk batu lil Barnaba sa' Antiokia. Meta dan wasal u ra li l-grazzja talla, ferraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brida sħiħa maqudin fil-mulej. Għax hu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi, u ġema kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad Barnaba telaq lejn Tarsu ifittex lil Sawl, u meta sabu ħadu Antiokia. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antiokia li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjarju ngħidu flimkien, faħru l-mulej intom ġnus kollha. Il-mulej bena l-Sijon fuq l-għoljiet imqazza u iħobb il-bibien tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Obelt ta' Alla, ħwejjed sbieħ u jgħid fuqek ngħidu flimkien. Faħru l-mulej intom ġnus kollha. Not tirraħa fil-Babilonja ma' dawk li jfaħruni. Araw in-nies tal-Filistija, Tir u Etjopja, dawn twildu hemm. U għal Sion jingħad, il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fija, u Alla l-għoli jinnifsu u wettaqa f'postu ngħidu flimkien. Faħru il-mulej intom ġnus kollha. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm, u jgħannu huma jisfnu dak kollha li jagħmru fija ngħidu flimkien.
il-mulej intom ġnus kollha. Nqumu bil-wifqa. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narrafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Ġerusalem ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa. U Ġesu kien miexi minn naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lowt daru miegħu u qalulu: kemm seddum taqtalna ruħna? Jekk inti il-Messija, ejdilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu: qedtilkom u intom ma temnux. L-emejjel li nagħmel jien fisem missieri jiġdu għalija. Iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naċ tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tahomni huwa akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min id il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. Ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Xi tfisser ikkonsagrat? Xi tfisser din it-festa li aħna wkoll nagħmluha? Niċċelebraw f'kull knisja meta it-Tempju u l-Knisja tal-ġebel ġiet ikkonsagrata u dak il-jum meta is-slaleb li taraw fil-ġnub kienu ġew midlukin biż-żejt. Ikkonsagrati fisser dak li huwa midluk. Il-midluk li jfisser li inti dak int tappartjeni lill-Alla. Int ta' Alla. Mena għall-Lowt, il-konsagrazzjoni tat-Tempju x'kienet tfisser? Din id-dar hija ta' Alla. U jekk jien irrid niltaqa' ma' Alla, irrid immur infittxu f'din id-dar. L-ewwel qari Jeżies qalilna kien f'Antiokkja li għall-ewwel darba dawk li jimxu ma' Kristu bdew jissejħu Kristjani. Għandna proċess minn tempju tal-ġebel li ngħidu jappartjeni lill-Alla għas-segwaċi ta' Kristu li anke l-barranin ilaqmuhom u jsejħulhom Kristjani. Xi tfisser Kristjan? Dak li jilqa' l-kelma ta' Kristu f'ħajtu. Dak li jimxi wara Kristu. Imbagħad niġu għall-Vanġelu tal-lum. Għandna skoperta oħra, tarġa oħra, aktar il-fuq. Min huma d-dixxipli ta' Ġesu, min huma l-Kristjani? In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom. Id-dixxiplu, il-Kristjan, jiena u int, lil-kol kemm aħna ġejna konsagrati biż-żejt fil-jum tal-Magħmudija u fil-jum tal-Griżma tal-Isqof.
u jiena mbaddar boħra fil-jum tal-konsagrazzjoni tiegħi bħala saċerdot. X'ifisser dan kollu? Ifisser li aħna ta' Kristu nappartjenu lilu. Imma mhux biss li aħna tal-mulej Ġesu u jafna in-naċ tiegħi narafhom bisimhom waħda waħda. Jien u int minix numru quddiem Alla, imma jien persuna maħbuba minnu. Imma l-ogħla tarġa l-ikbar rigal li jiena u int irċivejna u għali aħna l-lum l-istess kliem li Ġesu jgħid għax jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Aħna Kristjani, jien u Kristu aħna ħaġa waħda. U dan eżies mhux mertu tagħna, imma mertu ta' Kristu nnifsu li għalina xerred demmu. Il-padri tal-Knisja jgħidulna Kristu lilna xtrana ħallas għalina bid-dem tiegħu. Ejjew għalhekk narfu din id-dinjità hekk kbira tagħna. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-qawwa li fil-ħajja tagħna ta' kuljum inkunu persuni li nisimgħu il-leħen tiegħu u nimxu warajh. Nitolbu lill-missier tas-sema biex aħna li nilqgħu bil-fidi l-kelma ta' Ġesu Kristu nagħtu xhieda tal-qawmien tiegħu u nimxu warajh. Ngħidu flimkien isma' it-talba ta' wliedek mulej. Isma' it-talba ta' wliedek mulej. Għall-missjonarji biex jaħdmu bl-istess ħeġġa tal-Apostli fix-xandejr tal-Evanġelju lill-ġnus kollha nitolbu. Għal koppji żgħażagħ u għal dak li sabu ruhom quddiem ir-responsabbiltà li jsiru ġenituri biex jarfu itellu lil uliedhom fl-għożża tal-kelma ta' Alla nitolbu. Għalina l-koll biex niftakru li l-isem tagħna ta' jinsara jfisser li bil-ħajja tagħna aħna għandna nuru li aħna ta' Kristu fl-imħabba tagħna lejh u fil-qadi lejn ħutna nitolbu. Tolbuk mulej biex bl-interċessjoni ta' Umna Marija minn dan is-santwarju tkompli inti tixħet il-barka tiegħek fuq il-familji tagħna, fuq il-morda tagħna, fuq dawk il-persuni li bimħabba iduru bihom nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nagħtu widen għal kliem ta' ibnek, ir-raj it-tajjeb u nimxu warajh qalb ferħana u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mikbarena fi qlubna u bit-tama, taħajjohran faruk sitrebir. Alleluia, alleluia, alleluia. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għejt iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr
biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Aktar u aktar f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat għalina Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien jiġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa u s-sbuħija tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewijiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għolej tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem. Id-dem li xirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew b'sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien għall-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna,
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dik il-morna. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulej tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja.
Nitolbu. Isma' mulejt tal-btana biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u weħejjuna għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Siedna. Fakkarkom li għada nibdew il-erbat tal-Madonna u ma' 15 il-erba li wasluna biex niċċelebraw il-festa imbagħad ta' tluħ fis-sema tagħha. U għalhekk dawn huwa l-programm tal-erbat issa ta' dawn il-15 il-erba. Il-quddies filgħodu jkun fil-5, fis-6, fis-7 u nofs, fit-8 u fid-9 u nofs. Imbagħad fil-għaxija fil-5, fis-6 u nofs u fit-8. Bejn il-11 ta' filgħodu u l-5 ta' fil-għaxija ikun hawn fil-kappella l-adorazzjoni ewkaristika. Imbagħad is-santwarju jagħlaq fil-10 ta' bil-lejl. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ikkejjew ngħidu 3 Ave-Marietek biex Omna Marija tenna tassew nkunu persuni li jisimgħu il-leħen tar-raj. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tagħna Marija, kemm jiddoħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min bittama li talma jatik l-akbar ġid.